Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Kit, edin f'dal-post għaw dlam ċappa u rrieħi venvenir tjaqla kull maw, feqedin sabiħ. Mela, hawnhekk jgħidu l-razzetta x-xitan. Issa l-leġenda tgħidlek illi dan imbena f'lejl. Hemm min jgħidlek lejl, hemm min jgħidlek tliet ilieli. Tajjeb kieku imbena f'lejl. Imma fil-verità dan dal-post imbena mill-kavallieri tal-ordni jidilli fis-1750. Umbena bħala stalil ta' żwiemel ġifieri għall-kavallieri. Hemm diversi leġendi u ovvjament huma x'inhuma huma leġendi. Waħda mill-leġendi tgħidlek illi kien hawn tfajla li kienet xi farmer u ħadet grazzja ma' xi kavallier, tradiha, u mbagħad hemm storja li tgħidlek qatilha, hemm storja li tgħidlek illi whatever fimtuni. Ma ħobx. U jisiru ħanajtek ħafna ghost hunts u hekk hawn ġew. Kien hemm stejjer fejn nies semgħu xi ħsejjes, issa ovvjament ir-riħ jilab naqra l-parti wkoll, ovvjament. U kif qed taraw għadni kemm ħassejt issa żiffari ħaddejja minn ma saqajja u ċaqlaq li anke l-qalziet, jiġifieri tinħasdux tħossu xi ħaġa hekk. Illum ħanippruvaw nagħmlu naqra esperimenti bħalma nagħmlu s-soltu. Nintroduċu minn għandna magħna? Mela. Fidejk Kit. Mela, magħna għandna l-kurra u l-pukka, it-tnejn li huma hosts tal-podcast Bejn Saqajna. Għal minnu dilettant tal-muturi bħali u bħalna inħeġġukom illi jisseguhom. Ikollhom podcast interessanti ħafna. Nipprovaw dejjem. Le. Ma jkun serju bħallum. Le. Ma jkun serju bħal tal-lum. Le, s-soltu jkun naqra iktar komik. Però aħna daw l-affarijiet interessawna, allura tħallna Aħna meta niltaqgħu il-ħadd ġeneralment peress li nkun hemm jien naqbdu mpallaw fuq daw l-affarijiet, allura ovvjament toħloq ċertu interess. Ħanajtek illum min jgħidlek illi m'għandux interess f'dan l-affarijiet naħseb ikun qed jikdeb. Kulħadd b'xi mod jinteressah. Jien ngħidlek illi iktar hemm l-element tal-biża' u forsi dik il-ħaġa li bniedem isu ma jkunx irid joqgħod ibabas f'dawn l-affarijiet li nifhimhom. Fear of the unknown. Fear of the unknown, eżatt. Ġieli ġejtu f'dal-post intom? Jena qatt ma ġejt, però kif qedlek jaffaxxinani, jena ovvjament strutturi antiki jaffaxxinawni, ma nafx kif dak iż-żmien kollu għadu relattivament kondizzjoni tajba ta' Jiena isu żmien il-Covid kont imur ħafna trekking u ħafna caving. Dawnek qatt ma ġejna, jien konna nkunu tlieta. Jien personali qatt ma ġejt dal-post. Imma l-iktar li ma ħassejtniex komdu jsej qatt ma mort ghost hunts, din l-ewwel waħda tiegħi. L-iktar ma ħassejtniex komdu tħanna ġo post Manuel Island, l-isptar tal-imġidmin. X'ismaw tal-infetti. Proset, ma ħassejtni komdu xejn. U tħaltu miċ-ċumnija? Le, tħanna kien hemm isu minn ġo cave. ċumnija dik. Ċumnija dik. Bokka ta' ċumnija. Proset minn hemmhekk. U kif ġejna fis-sala l-kbira fejn kienu jżommu l-imġidmin
u kien hemm ħafna twiqizar fejn ikunu n-nersi situhom jieklu hekk, skont kif rajna naqra informazzjoni fuq. Ma ħassejtni komdu xejn, ma kontx waħdi. Ħassejtni ma konniex wieħedna. Hemmhekk ma nafx hekk tafx fin-90s, 93-94 kienu jagħmlu l-Black Mass fejha wkoll. Sibna xi affarijiet tal-Black Mass, sibna. U jien ħsibt li hemm xi żgħażagħ oħra daħlu wkoll u qed jisimgħu qed bħalna qed jagħmlu bħalna, fimt? Qed jesploraw bħalna. Imma ma kien hemm ħadd, waħedna konna. Ma kienx billejja fil-ħodu, għax aħna ma konniex nagħmlu ghost hunts, aħna konna nitlu bħala caving, avventuri. Imma ma ħassejt nikomdu xejn. Jiġifieri kif mort id-dar mara telat stja ma ħassejt nikomdu xejn. Isu kien hemm xi ħadd jimxi warajja, kesħa li mhux normali, mhux kesħa bħal mondlum hekk, kesħa, jiġifieri ma ħassejniex komdi. U tħanna ġo caves. Ngħid li trabbejt fih dak il-post. Jien kon noqgħod biex. Manuel Island kien il-playground tagħna. All right. U qed ngħidlek jiġi hemmhekk dortu kollu. Dak kont tidħol minn ġuċumnija, tgħaddi minn qisu titkaxkar, u mbagħad tiġi ġo kurutur, għandek żewġ titwieq ikbar li jagħtu għal ġol ilma fejn kienu jisservisjaw jew ma nafx kienu jagħmlu l-U-boats. Dik kienu għadhom m'għamluhomx. Dik kien proġett li ma spiċċawx kienu fil-gwerra. U-boats ma kienx jitlu hemm. Dak kien ħsieb. Imbagħad kien hemm tieqa daqshekk, taqbes minn ġo fiha, hemm taraċ għal isfel u mbagħad tiġi ġossala kbira dik li tissemmi. Dik hemmhekk ħassejt naqra mhux. Mbagħad kont tispiċċa għand il-killer konna ngħidulu jew il-killer kienu jgħidulu kien irabbi l-klieb. Eċtu kif toħroġ barra. Toħroġ barra. Hemmhekk dortu. Hemmhekk ħassejna, ġifieri ma bejniex infeċċhom ma ħassejna naqra affarijiet. U dħalt ġo caves, ġifieri dħalt ħafna caves. Dejjem kien normali komdu, fimt? Imma dak hemmhekk mort id-dar mhux qiegħed sew. Issa llum hekk, x'qed tippreparaw lilkom infuskom biex tesperjenzaw. X'edin tistennew minn. Jena ħankun onest, m'għandix expectations, ħalli ma jkollix high expectations ta' finti, però nifhimni. Ednajja ħammorru nipprovaw u naraw x'jista' jiġri. Għana nipprovaw kollox. Jien l-iktar anke dan, nipprovaw kollox. Issa da. Jien xed ikun mess, jiena ma nemmen f'xejn, sens ma nemmen f'xejn, ma tantx nemmen f'dawn l-affarijiet. Imma dejjem nipprova, ma qatt ma rajt jew smajt. Qatt ma kellek esperjenzi. Le. U ma nemminx fihom, ma nemminx li. Insomma, ħafna question marks, hemm ħafna questions. Naqas Tomás. Ifimni, għandi twemmin personali, ifimni, wara dil-ħajja, jekk hemm xi ħaġa, eċetera. Però xi naqra deep down ngħidlek iva nemmen deep down. Qatt ma rajt xejn tajjeb, qatt ma alla volja nixtieq u ma nafx reaction kieku jkolli. Però naħseb mhux ħanitlaq niġri pukka jiena kieku ta'. Ma nafx, għax qegħdin ħafna. Għax kuku għax bil-fors, li xi ħaġa li deep down naf li ikun hemm kuntatt. Ftit snin ilu mietet ommi u kont ħafna close ommi. Wara ftit li mietet, bejt inħoss d-dar tiegħi, fimt bejt inkun motti bil-kutra u nħoss passi u nħoss nisma' leħena tajjatli. Ma naħseb ikun il-bejt ngħid il-moħħ. Tant kont tifissat fuq ommi jien ngħid moħħi. Tant, imma kont inħoss bejn biex fil-kutra sejjerek miexi, u ħaresek mhux il-qattusa, ma tkienx tkun hemm il-qattusa ma tkienx tkun hemm. Fimt ġifieri, imma jien ngħid il-moħħ tant jilgħab bik, naħseb. Li jilgħab bik dejjem il-moħħ għax inti tiġi suġġestjonat. Ġifieri anke pereżempju bħala hawnhekk inti awtomatikament ikollok il-heightened senses tiegħek. Eżatt. U kif tara xi ħaġa li mhux normali, ħatinħasab di natura, tista' tkun werqa jew zokk jew. Bħalissa jkollok il-kortisol għali, fight or flight. Eżatt. Jien pereżempju, sakemm kont qed nistennikom barra fil-karozza, kont qiegħed waħdi. Hemm minnhom bużbieża taret u tek li ma ħġieġ. Daqshekk. Ħażditni jew f'dak id-dlam ċappa. Le, dlam ċappa. Sibtu ġat tek li ma ħġieġ. Barra l-ambjent suġġestiv ħafna barra, speċjalment kun waħdek. Le, eżatt. Barra anke kif konna deħlin, ma tantx sabiħ hekk. Għaflek il-kolozza pereżempju għandek problema tkun waħd. Issa li ħanamlu
Aħna ġibna xi equipment magħna. Għandna equipment minnhom jismu EMF, sewwa, jew inkella jgħidulu K2 meter, ħantijulkom, għandna apparati ieħor li jgħidulu tri-field meter, sewwa daw it-tnejn li huma jaqbdu l-electromagnetic frequencies tal-arja. Issa di ma jfissirx illi jekk ħataraw ħajjixal hemm xi ħaġa, sewwa ġifieri xi ħaġa paranormali, għax dana anke jekk pereżempju tresqu ma' modem, tresqu ma' monitor, tresqu ma' computer, dawn ħajjixalu. Ġifieri aħna rajnija kemm il-darba din il-ħaġa, huma equipment illi mhux xi ħaġa xjentifika fejn tidħol ghost hunting, hija ġast ħanajdula speculation. Eżatt. Sewwa. Però ghost hunt qabel di pereżempju nnotajna l-erba' biċċiet tal-equipment li kellna, inkluż il-mobile ta' Mirko, pereżempju anke il-microphone, bdew jagħmlu ċertu attività flimkien. Rajt. Ġifieri, it put a question mark, ma still it's not proof of paranormal, sewwa. Jien qabel ma nara xi ħaġa li ngħidilha isma' bħalma rajt fil-passat jiena personali, ġifieri m'iniex ħanajt isma' le, fimt? Issa li ħanagħmel ħanaqbad kamera ħanitfaħħa static il-ħin kollu ħalli tkun qed tixbed f'kantuniera. Apparti minn hekk ħanipprova naqbad anki il-night vision kamera ħatixbed il-ħin kollu static, sewwa, ħanitfaħħa f'kantuniera wkoll. U mbagħad nibdew il-proċess tal-soltu nsaqsu xi mistoqsijiet għalkemm jiena ma personalment ma toġobnix. Hemm hija parti ħanajtek mill-proċedura tal-ghost hunting u mbagħad naraw xi jkollna. Issa li ħanagħmlu ħandoq diska li din hija relatata mal-post. Bażikament jgħidula ir-rezzett tax-xitan. Di hija diska relatata mal-karnival. Xi ħadd tagħmilha, sibta fuq YouTube, qatt ħanipprovawha. Wara li ndoqquha għandha 6 minutes, u mbagħad wara nieqfu nagħmlu 5 minuti fiskiet naraw hekk naqbdu xi ħaġa u nisimgħu xi ħaġa. Mela issa nagħmlu 5 minuti xejn u narawk nisimgħu xi ħaġa. Tridu ssaqsu xi domandi. Pereżempju jekk hawn xi entità tikkomunika magħna u ttina sinjal. Vince, ssaqsi xi domandi? S'issa mod jidher li hawn l-ebda moviment, skont da, naħseb laqas da komuni. Tiegħi 0.1514, jiġieli jitla 0.25 ma kollox within normal range.
kif għattilkom diġà, mhux inħoss dak il-dwejja. Laqqas jiena. Ġej tħolġu post, anke ma jkunx disipitat, ġifieri, u tħoss id-dwejja, tħossu mhux komdu. Hawnhekk qisu għaw il-paċi, anzi kontra. Jħassejtu qisu jilqak il-post. Eżatt. Jiġifieri sodu tħolġu post tħossok li eżek mhux welcome. Aw cozy. Forsi jgħidu hemmhekk jilqak imma fil-verità naqbel miegħek. Ejja, nħossu kif tħalt. Il-post sabiħ, ħafna. Ħafna sabiħ. Ħafna sabiħ. Ovvjament, tista' tistenna xi ħaġa, imma bisu mawx feeling ikra. Nsaqsu xi domandi. Jekk hawn xi entità, xi spiritu u jrid jikkomunika magħna, għandna dan l-equipment tina sinjal u rina li qiegħed hawn. Temperatura tibqa' stabbli. 17 għada? 17.2. Għaxi xejdulu ta' xitana hawnhekk, Kate. Dan hawnhekk hawn żewġ staircases jitilgħu għal ġo saqaf. Alright. U ma nafx hekk rajtuhx minn barra ishom żewġ trombi bil-Malti ngħidulhom. Eżatt. U l-forma tagħhom qisha suqrun. Alright. Allora qalaw wielu tax-xitan. Mhux għax kien hawn xi leġġenda li. Il-leġġenda tgħidlek illi jinbena f'lejl u jgħidu li bnieh ix-xitan, imma ovvjament. Però kienu hemm ħabta kienu jisemmu jagħtu dawn it-tip ta' smijiet il dal-postijiet ukoll għax ma jkunux iridu li n-nies jiffrekwentaw forsi għax jinnaf biex iżommu xi ħaġa sejf jew biex ma jkunx hemm ser jew biex ma jkunx hemm intħil. Ħafna minn drabi kienu jagħtu dawn l-ismijiet biex isma' ta' parsejja mbeżżaw in-nies ħalli ma jiġux law. Dik ġieli smajta. Fl-antik. U tagħmel sens. Jien mill-belt. Fl-antik, n-nanniet kienu n-nanna kienet tajti pereżempju, jekk dal-post ma jgħidux jinbih, jgħidu li derħarġa. Mela, jivvintaw xi ħaġa biex. Il-post ma jinbihx. Eżatt. U mbagħad jixtrih xi ħadd ieħor li jixtriħu. Pereżempju jien tixtrih, nivvinta li hemm il-ħares, ħalli ħadd ma jixtrih, u mbagħad nixtrih jiena. Dawk lajjiet li. Eżatt. U dak iż-żmien nimmaġina li bil-lampi kont tara ħafna dellijiet. Allora kien hemm għax inti fl-antik jiena n-nanniet. Il-nanna kienet tirrakkonta ħafna sejr ta' ħarsien ġol belt. Fimt kellha l-bars sa stretta, kienet tirrakkonta ħafna l-bużnanna. Imma dak iż-żmien bil-lampi u fl-antik jien nafu dal-affarijiet tal-ħafna tifhem. Ġifieri toloq kienu mejtin bil-lejl. U kienu jgħallamlu ħafna qlajiet, tinsiex li sa' ma kienx post kwiet bil-lej, fis-sens. Allora jgħalaw l biex in-nies ma jħorġux, ħalli ma jarawx il-ħażen li hemm. Eżatt, ġieli kienu jisemmu anke ħabba kontrabandu hekk, allura jivvintaw xi ħaġa biex in-nies joqogħdu Ma ninsewx naqalbu. ukoll li dak iż-żmien ma kienx hawn l-entertainment li hawn illum. F'sens ta' television u daw l-affarijiet allura l-immaġinazzjoni kienet iżjed fertili ta' Mhux hekk ovvja. Ovvjament inti to entertain kont tibda tirrakkonta stejjer. L-istejjer dejjem jinżlu għasel. Arġafsu. Dak għandu autoxotof. L-istejjer ta' dat tip dejjem jinżlu għasel, kienu jinżlu għasel dak iż-żmien. U anke llum ġifieri ħseb wara ma jkollokx isqgħod tara l-television u l-affarijiet fuq Facebook u hekk. Mhux hekk. Issa hawnhekk li ħanamlu għandna dan il-ballun. Da mhu xejn xjentifiku da biċċa ballun illi kif tmissu. Xin ħoss moviment. Ħoss moviment jaqbad jiexal u jdum naqra żgħira jiexal, ġifieri fid-dlam speċjalment ħa naraw jiexal. Diġà kellna każ illi provajnija Selmun u xek, Selmun Bereks. Kien xel darbtejn, hu? Xal darbtej u hemm minnhom ġifieri x'kien xal l-equipment qabad idoq u jiexal. Rajtu. Dal-ballun ħanħalli hawnhekk, issa forsi nibdew nsaqsu xi mistoqsijiet ukoll. Bħalma qegħdin nagħmlu ġifieri bħalma minna u naraw xi moviment fil-ballun. U jien ma nistax imma għandi dubji kit. Kif insaqsu l-mistoqsijiet bil-Malti fejn nafu li aħna jifhmu ma daw jifhmu lingwa fis-sens. Kif insaqsuhom bil-Malti aħna.
Aħna ma nafux. Għandek raġun fuq għadi. Jien naħseb li kieku hemm xi ħaġa m'hemmx bżonn l-kliem. M'hemm bżonn eżatt. It's something that goes beyond speċi. Eżatt, kif qed tajti tanti xi ħaġa kbira li b'lingwa hija xi ħaġa minima mhux. Jien naħseb il-lingwa hija relevanti Eżatt. Jien naħseb il-once li inti you put the intention. U għek t-prova najlu jenat għanqal xi tip ta' messaġġ. Ġifri l-lingwa f'dal-każ hija iktar għalina u għal min isegwi rather than anything else. Hekk naħseb għajna. Għax inti qed titkellem on a frame of mind illi dawn l-entitajiet huma dak li aħna nsejħulhom erwieħ. Mhux hekk, mhux hekk. Issa hemm ħafna teoriji ta' x'jistgħu jkunu dawn l-erwieħ. Tipo aħna nsejħulhom erwieħ bil-Malti jew fantażmi jew spirti, imma fil-verità aħna dawn ma nafux jekk qatt kienux ħajjin u din hija r-ruħ tal-persuna li mietet. Mhux hekk. Jien il-mod kif naraħħa jien għandi ħafna teoriji, imma jiena naraħħa li huma entitajiet li m'għandix dubju li jeżistu, li jistgħu jkunu tricksters u qegħdin l-ħin kollu l qed għandhom interess partikolari lejn il-bniedem u josservawna. Fil-fatt il-Malti xi jsejħaħlu ħares, qed iħares. Issa apparti minn hekk, naħseb illi meta jkun hemm ċertu sitwazzjonijiet fejn jkun hemm high emotions, sewwa high energy, naħseb illi din hija xi tip ta' playback mill-passat illi qed tarġa' tagħmel loop u qed naraw aħna, ġifieri jkun hemm a high intensity of emotions. Naqbdu għana qrettejt inti ġifieri. Eżatt, titjunja fiha qisek. Titjunja fiha eżatt. Issa, jekk hawn xi entità għandna dak il-ballun hemmhekk, jekk iċċaqlaqulna naraw jiexal. Ovvjament insaqsu dejjem mingħajr ma niċċelenġjaw dawn l-entitajiet għax aħna wara kollox dawn ma nafux x'inhuma. Allura isna ħanajtek insaqsu b'naqra rispett lejn ma nafux x'inhuma dawn l-affarijiet. Imma jekk hemm xi ħaġa li tixtieq tikkomunika magħna, għandek dawn l-equipment, tlaqna. Għandek dan l-equipment, diġà bdejna nisimgħu sinjal, għandek dak il-ballun, jekk iċċaqal u naraw jiexal, mhix ħadkun konferma imma ħadkun a talking point. Ta' Vince. Tiegħi. L-ewwel darba li smajtu jdoq. Ħajna nerġgħu insaqsu. Anzi, tidux issaqsu intom, jekk ma tiddejqux. Saqsi Konrad. Forsi lilek. Nerġa' nsaqsi l-istess. Dejjem b'umiltà jekk hawn xi entità tixtieq tikkomunika magħna aħna dinaw. Nistentnew enerġija. Għalissa nħożda xi da partin. Mhux hekk mhux normali. Issa jew għax l-emozzjoni, tagħmel iktar hostage, għax kull ħaġa nsib skuża. U forsi għax daqtiegħek ukoll. Forsi għax daqtiegħek ukoll jista' jkun għal jien għax kollox insib skuża, imma qabdiet nidher xi da part. Imma Jekk hawn xi entità u trid tikkomunika magħna forsi tina sinjal li qiegħda hawnhekk. Temperatura kemm qiegħda Vince? 17.4 qiegħda. L-istess, Waqt l-istess. U anke beda daqta ma ċaqalqitx it-temperatura. Dik kif attenti kitu kollha xina pempju għandi mistoqsija. Kif dejjem ngħidu aħna l-erwieħ l-antiki ishom dimietu snin ilu, il-kavallieri naf mietet waħda b'accident fin-1900s. Għalfejn mhux tissa
l-accident li jisiru issa reċenti qatt ma smajna li qed jidhru. Le, hemm stejjer. Hemm stejjer? Le, korreġini x'ma naf. Jien iktar settek ħatajli kif qatt ma rajna ma nafx. Nies tal-Stone Age kif qatt ma rajna nies. Ukoll. Fimt, għax dawn kollha tista' hemm xi rakkonti li. Żgur hemm ħafna rakkonti u tibda tisma' anke l-istejjer anke li rakkontawilna fuq il-podcast. Issa jekk inti tittemminhom mod. Ovvjament għandek l-option li ma temminhomx. Mhux hekk. Però ħafna nies jirrakkontaw li jaraw entitajiet pereżempju li jkunu pereżempju b'wiċċ familjari, pereżempju riċenti għadna kemm kellna storja maqsuma fit-tnejn kienet irrakkontawha tnejn min-nies. Wieħed mill-lenti tiegħu irrakkuntata mill-lenti tagħha. Nara, bażikament mietet it-tsija tiegħu qed jixgħol ta' konra taraħ. Mietet it-tsija tiegħu fin-98 minn għalija u 95 insejt eżatt. U dak kienu qegħdin video wkoll, ġifieri l-arusa tiegħu u kien qiegħed ġo razzett, ġo għawdex. U di bdiet tajt li bdiet tara mara warajh. Bdiet tara ħaqsniet nara lilek. Mhux hekk. Mhux the typical ghost, semi-transparent, translucent u daw l-affarijiet. U di diskrivita u beda jgħid ovvjament li s-somiljanza ta' tsija tiegħu. Issa di tarġgħu tajt laqqas mietet ġo dan ir-razzett mietet l-isptar. Deret bil-ħwejjeġ illi difnuha. Issa, orrejt, tajli li rat it-tsija tiegħu, rat xi entità trickster li riedet tidher bħala tsija tiegħu, kollox possibbli. Eżatt. Il-moħħ Xorta nemmen anke jednaq bil-miegħek. Il-moħħ jilgħab rwol importanti. Però ħanajdlek, f'dik l-istorja, għax jien niftakar dik intervistajthom jien it-tnejn li huma. Dik l-istorja tant kienet konvinċenti. L-ewwel nett in-nies min huma ġifieri nafhom. U naf min jiġi minnhom ukoll. Naf li mhumiex nistek, naf li mhumiex nies li. Ma tfissirx li huma jkunu giddibin jew li jgħidu storja ta'. Le naf. Tifhem ġifieri huma jkunu innoċentament jekk rajta x'għalik rajta jien naf jekk rajt xi ħaġa li. Il-video tinsiex ġifieri di letteralment taraħħa. U diskrivita ċara kristall daqs li kieku qed taraħħa qudiemha. Eżatt. Tantu hekk illi bdiet tajlu laqqani ma' nanna. Alla jien waħdi qiegħed fir-razzett. Awtomatikament inti meta mbagħad tiddiskriviha. Dak id-dettall kollu. Maru għand nantu għax nantu ovvjament ta' daħajja u mar għand nantu u warja r-ritratt qaltlu dik li rajt. U bl-istess libsa ġifieri li difnuha. Issa hu tarġa' u qalu kollu meta kien tifel ra lin-nannu fl-istess razzett. Apparti minn hekk storja riċenti li di għadna m'għadniex fil-podcast għax ma kenniex iċ-ċans narġgħu nintervistawhom. Imma riċentement kien hemm xi nies xi familjari ġew minn għalija mill-Awstralja minn ix-xert u raġara n-nannu tiegħu ġifieri dan wieħed mill-familjari ra n-nannu tiegħu għandu jkun jalla kraħx darbtejn minn ix-xert għax id-dettalji jaħarbuli. Peress li ma intervistajthom xi ma jgħid ħadd ieħor. Jiġifieri storja interessanti. Fimt bħal dik x'naqbad nagħmel biha dik l-istorja, fimt nibda nħokk rasi. Issa, l-esperjenzi tiegħi jiena kelli esperjenzi bħalma tafu naħseb ġieli smajtuna nirrakkonta. Naf x'rajt, m'iniex miġnun u ma kontx qed noħlom u drogi ma nieħux. Xi ħaġa rajt. Issa kemm immaġinajtiex għax jiena għad nisallhom nikkwestjona lili n-nies. Ma jista' jkun li jiena. Immaġinajta, iva jista' jkun, jista' jkun. Imma allura daw in-nies kollha li jaraw. Fimt? Kulħadd immaġina. Jien għalhekk nemmen li hemm xi ħaġa, nemmen jiġifieri li jidhru daw l-affarijiet. Jien naħseb il-bniedem kemm ikun sensittiv ukoll għal dawn l-affarijiet. Ukoll. Hawn minnu sensittiv full time. Dak li nsejħulu medium. Sewwa, għax il-kelma medium hija radio, television, dak huma kollha medium x'qed jagħmlu daw radio u television qed jaqbdu dak is-sinjal.
qed jikkonvertuh fi stampa jew f'sound. Eżatt. It's a signal, it's a frequency. Sewwa. Issa, hawn minnu il-ħin kollu tjunjat bħal meta inti qed tara television qed tara channel fuq l-Italjuno pereżempju. Li ma jfissirx li għax inti qed tara l-Italjuno, ir-Rai, Rete 4 u l-stazzjonijiet l-oħra mhux qegħdin għaddejjin, inti qiegħed ittjunjat fuq dak l-istazzjon. Issa jista' jkun hawn nies, forsi ħanazzar ngħid bħali, illi kultant daw, alla ma nafx jittjunjaw. Jien naf kultant jittjunjaw tara xi ħaġa. Fint? Forsi inti you are playing back something illi ġrat fil-passat xi high emotion. Għax intom ftakru. It-teorija tajlek illi daw l-entitajiet. Tnejli huma tjiġalu s-saraħ. Tiegħek? U anke tiegħek. Daw l-entitajiet u rġajna kif qam ir-riħ ma nafx hekk indu ngħidux. Tiegħek x'qed jgħid? 18-19. Tiegħek dejjem normali. Kif qam ir-riħ imma t-trejli huma rajthom jagħmlu moviment. Diġà rajniha taħt il-pont tal-Mosta. Ta' x'inhu? Le torx naħseb torx. Jiena. Rajdella għaddej. Jien. Mela, it-teorija tajlek li they feed on energy. Issa, they feed on emotions, għax emotion is energy, kollox huwa enerġija wara kollox. Issa x'inhu huma żewġ emotions li jħoss il-bniedem. Għandek il-biża ma tikkontrollaħħiex, sewwa dik kulħadd jaf, u l-imħabba. Issa hawn min forsi ma jiddejjaqx, ma jibżax u forsi huwa grounded daqshekk, illi forsi ħanajtek jimpika miegħu u jisu jchallengeah. Jew inkella min ħajibża. Jien ma nafx nagħmel, Tkun fija. Tkun fija, mhux hekk tkun fija. L-erba' darbiet illi esperjenzajt xi ħaġa jiena bżajt. Xi ħaġa li ma tafx x'inhi. Waħdek mod. Waqt tkun grupp bħal qegħdin illum, mod ieħor. U anke xi ħaġa li ma tafx x'inhi ħadħawdek. Xi ħaġa li ma tistax tifhem. Jekk tiġi xi ħaġa li dak il-ħin ma tistax tifhem minn fejn ġejja x'inhi u m'għandek l-ebda raġuni għaliha ħadd beżak żguru. Issa f'daw l-affarijiet dejjem naħseb jiena għandek tuża dak li jissejjaħ discernment. Discernment fisser li inti you question everything u li ma tkunx gullible u l-ewwel ħoss li ħanisimgħu. Forsi hemm dak il-bieb hemmhekk jinstabat. Eżatt. Nafu li hemm ir-riħ. Hemm ir-riħ mela eżatt. Jekk nisimgħu xi ġebla taqa' dal-post mhuwiex ġdid, jiġifieri jekk nisimgħu xi twerżieqa ftit il-bota u t-triq, jistgħu jkunu għaddejjin xi nies qed jerġa' jixgħal ara hemmhekk. Dale. Tiegħek xejn. Il-ballun għadu ma ċċaqlaqx s'issa. Xejn għadu m'hemmx moviment wieħed għax moħħni fih. Nista' ġeri reġela. Wasa, daħal ir-riħ. Tiegħek xejn? Xejn. Baxx. U r-riħ jisaħ silġ, R-riħ kiesaħ. Mela llum jiena ġejt armat ukoll. Naf li forsi ma temmnux b'daw l-affarijiet, imma fuqi għandi ċertu stones. Sewwa. Għandi Libyan Desert Glass li hija din. Xi tkun dik ġifieri? Dan huma ħanajdulhom kristalli. Eżatt. Din hija bażikament hija meta taqa' meteorita di xi ħaġa antika ħafna. Taqa' meteorita ġo desert u tikkristallizza r-ramel. Eżatt. Sewwa. Bisħanet nimmaġina. Bisħana żgur sħana estrema. Issa, barra di fuq għandi il-Campo del Cielo li hija biċċa minn meteorita. Sewwa. Li hija din. Ħafna nies jemmnu jaħsbu li għandha ċertu properties għajtek psikiċi. Sewwa. Non ġiri ħoss. Issa parti x'nu? Hemmhekk hemm tektika. Hemm tektika? Nispera mhux Ġurdien. Għalik li, jalli. Issa parti di s-soltu nġorfu il-Moldovite. L-lum ma ġibtix miegħi. Il-Moldovite hija tektite, bażikament hija meta meteorita taqa' fid-dinja itir ixrar minn mal-art u jikkristallizza fl-arja. Sewwa. Apparti minn hekk, illum ġibt miegħi wkoll, imma di ma naqlaħħiex minn inqlaqqas dan huwa rigal lajtu minn ħabib tiegħi
Felix Aquilina, dan huwa xaman Malti. Daw issibuhom ġeneralment fil-ħwienet ta' Heritage Malta ġol tempji ta' ħaġar imwek. Ġifieri llum ġejt armat. U x'inhi dik imma x'inhi dik? Ngħidulu amulet, ngħidulu amulet. Sewwa huwa sejħulu xaman Malti. Issa, ma nafx hekk mhux jien jew xa qed nimmember kien nisma' Qed tisma' xi ħoss? tisma' ħsejjes. Xejn ma smajt issa. Jew ir-riħ, ġifieri jista' jkun ir-riħ U ukoll. ħafna riħ, istraqt ħafna taqwa. riħ. U għadha msemmi ħafna riħ. Għada għarma. Ġesu dar-riħ ma jrid jaqaf qatt. Per eżempju, l-bib, qed tarawh il-bib, jekk tinnotawh Ingħalaq. Ingħalaq. Iwa, annotajtu ngħidlek il-verità. Ma nafx hekk mhux ingħalaq bir-riħ jew ingħalaq. Bir-rieħu. Nimmaġina li bir-riħ. Ma tantx, ma sospettiva Nipprovaw nċaqalbu ħanaraw kemm hu jibes. il-bib imkisser. Allora riħ jgħaddi minn ġo fih, mhux suppost jibutta. Narġgħu niftuħ, ħanaraw xi jiġri. Imma r-rieħ. Ir-riħ, le, riħ. Ma tinsiex il-rieħ għaddej minn Qed jaqbad, qed jagħmel drab, jaqbad ħafna. Kont qed ngħidilkom xi ħabta ta' xi 20 sen ilu kont ħalt il-Mistik dak li hemm il-Madlena. U niftakar konna jiena, hija u ħabib tiegħi. U dak iż-żmien hija kien għadu żgħir, kien għadu iżgħar, ġifieri ħafna nsemmi xi 20 sen ilu, u tlajna fuq niftakar kien hemm kantun imċanfar. U hija kien naqra klamżi meta kien żgħir u tela fuqu. Għatlu tagħmel storbju jien, niftakar. U nżilna isfel. U nerġa' nisma' l-istess ħoss, blub blub blub, jagħmel hekk fuq rasna. Jiena ovvjament dak il-ħin naħseb tatlu hawn in-nies mela, bdejt ngħid ma kif jista' jkun hawn in-nies jekk aħna tħallna minn bieb titla' taraġġ ma rajna ħadd tlajna fuq ma sibna l-ħadd. Dik kienet xi ħaġa ma rridx ngħid paranormali, ma kienet xi ħaġa stramba. Hawn xi ħaġa trid tikkomunika magħna? Hawn xi entità? Rispondina mill-ewwel issa. Da mutu kien, għadu qasqa l-kelma. Għaw xi entità tikkomunika magħna? Għaw xi ħaġa magħna? Forsi tgħidilna xi ħaġa? Issa kemm rajt xi ħaġa tixal. Imma naħseb illi. Le, isma', inti fej għalmejtu sigaret? Mbarra. Xejn ma ħarret. Bida sejjelek, qed ngħidlek x'ilma ma daw fil. Barra. Int fej għalmejtu mhux hawn? Ma ntefa' mill-ewwel lawta. Le, issa ntefa' ta'. L-ewwel, funny li naf ma naħseb jiena ġast fimta hekk. X'in inti saqsejt l-ewwel darba u qed ara rispondina mill-ewwel, proprja qisu qal hawn qiegħed. Vera? Jien hekk fimt. Stajt każ jien. Imma jista' jkun li ġast X'fimta? qisu qed jgħid hawn qiegħed. Hawn qiegħed. Mela, hekk hawn xi ħaġa li qiegħda magħna u titgħidilna xi isem jew tittajjed il xi ħadd minnha. Komunika magħna.
Waqaf ir-riħ. Waqaf kwit kbir, tara? Waqaf kwit, tara? Say how the calm before the storm. Naraw il-bib jinstaba. Isma, il-bib ma reġiex inħala, Ha? Il-bib ma reġiex inħala. Ma reġiex ċaqla. U kien hawn naqarih, mhux ħażin. Vera. Il-ballun ma ċaqlax. Jekk hawn xi entità tikkomunika magħna, forsi tittina moviment dak il-ballun iċċaqalqu. Għandna l-equipment tina sinjal. Tijak tilab naqra u Konrad. Ġili kollu naqra moviment. U ġili qafel kollox. Ġili jisma ċista jarkita, unek imma li raw jew semaw xi ħaġa. Ghost hunts li semaw rajt ħafna. Imma huma Ghost hunt. Jaraw xi attajt per eżempju. Li imma ghost hunts serji jew ghost hunts minn daw. Għax jiena ħafna ghost hunts imma jkun ħafna minnhom. Ma rridx ġifieri ngħid xejn fuq ghost hunts oħrajn. Bħalma tnamlu aħna jagħmlu huma. Eżatt. Le mhux qed isemmi ismijiet, imma ġieli jkunu wis ma nafx. Però naħseb li ghost hunt il-terminoloġija wkoll iddejjaqni l-kelma ghost hunt. Eżatt. Isek taf sejjer għax tafhem li hemm xi ħaġa. Jew għax taf x'ħatar ħasaf tfittex, qasbis taf x'qed tfittex ħasib wara. Eżatt. Għandu soqsi oħra għalfejn dejjem bil-lejl. Ngħidlek il-verità kont qed nistennik is-saqsija. Għax għadejjem bil- Smajt xi ħaġa tiċċaqlaq anke. Mun waraj, eżatt. Kien. Għalfej dejjem bil-lej, hemm teorija wkoll li tgħidlek li they lurk in the shadows. Sorry, they lurk in the shadows, jkunu għedin fix-shadows. Fimt? Mistoqsija li dejjem saqsejta jien ukoll għalfejn bil-lej, għalfejn fid-dlam. Eżatt. Għalfejn f'postijiet abbandonati. Jista' jkun li ġejja minn ħafna esperjenzi stejjer li mbagħad jeħlu il-bniedem jeħel magħha l-kunċett li inti fid-dlam tiġi kif konna qed suġġestjonat iktar, timmaġina li qed tara ħafna iktar in-nies hawn nies minn dlam in ġenerali jibżgħu. Ġifieri ġast dlam jista' ma jkun hemm xejn ma ġast għax hemm id-dlam jiddejqu, jiġifieri hemm ħafna connections speċi u connotations. Għax l-kemmil ngħidulu ħares, filgħodu fil-għaxija l-ħares. Mhux differenza li naħseb jiena. Issa m'għalux rajt fuq YouTube hawn Malta għamlu xi ghost hunt filgħodu. Ma tantx emminta għax hija wis imma insomma ma nsemmi xejn ma nagħmel ħsara l-ħadd. Imma too much, jiġifieri filgħodu ġewwa jiena xettiku ħafna l-fatlek ma nemminhomx l-affarijiet, ma raw għamluha filgħodu. U xorta semgħu. Ma meta tajt semgħu x'semgħu? Semgħu, ma nafx jiena ma nifhimx tinsix dal-affarijiet bħalek kejt u bħalkom insomma. Jien ma nifhimx. Jiġifieri da beda jisma' ma nafx tgħidulu Ghost Box. Ghost Box, Ghost Box, eżatt. Da jisma' dak il-ħsej, dak il-paroli, dejjem paroli law. Għien, dawk huma kollha radio sweeps. Jaqbad iċ-channels kollha tar-radio. U jisweepjhom bħalma aħna ġieli naraw figura u inti tassoċjaħħa ma' wiċċ ta' bniedem li ngħidlu paradolja. Sewwa. Ġrat li bdik hemmhekk jiena. Eżempju, vera għandu wiċċ. Hemm qisha biċċa bajda misfej fil-radio. U vera għandu wiċċ qisu
għajn imnieħer u bħal vera ċara narajna. Wajerijat biex jaraf familiar faces. Fimt, aħna aħna mdorin nħarsu lej xurxin. Eżatt. Inti kif tara pyramid jew triangle, inti automatikament mill-ewwel qed tassoċjaħ maħal u parajnej. Di l-istess ħaġa bħal min ħares lejn is-sema u jara sħab u jgħidlek Winnie the Pooh. bil-figuri, għamil toast u tara l-wix ta' Kristu ġo toast. Eżatt. Ġdaw ma kollha paredolja. Però mbagħad hemm paredolja. U mbagħad tant tkun qisha ngħidilha jiena tant tkun Madonna ċara. Għas tista' tgħidilha paredolja. Eżatt. Ma nafx hekk rajtux l-episodju riċenti li għamilt ma' Fabio. Tat-tieqa. Ma naħsibx li hija paredolja. Tant huwa ritrattu. Eżatt. Jidher sew esaġerat. Dak tajjeb ħafna. Eżatt. Issa barra dak kif semmejt f'dak il-podcast rajt ritratti oħra u għandi ritratti ieħor tajjeb aħjar minn tiegħi, ħafna aħjar minn tiegħi, li ma nistax nurih għax minn batu li qalli isma' dana toruħx. Bażikament jidher wiċċ bejn tnejn min-nies li kienu qegħdin weħedhom ġo post. Tant huwa ċar ħafna iżjed milli huwa ċar tiegħi, għax dana jidher bil-ħabba tal-għajnej kollox. Li ma nistax nispjegah. Dejjem jekk l-istorja li ġiet mar-ritratt hija vera. Mhux hekk. Però m'għandix kif ħanaqbad ngħidilek, m'għandix min qalili l-ewwel nett ma jridx jidher. U jinqabdu ħafna f'kameras ukoll fir-ritratti. Rajt ħafna videos anki jekk tidħol fuq YouTube, issa jekk inti ħatajli ħatemmen kollox, li ma nemminx kollox. Imma kultant hemm ċertu affarijiet li inti tiġi darek mal-ħajt u tispiċċa fuq rasek. U tajt isma'. Ħlif dak ir-ritratt kiet. Jiena u inti ħadna ħafna ritratti x'jiena fotografer ukoll. Jaf kiet ukoll. Kont. Issa rajt. Minn dawk l-eluf li ħadna ritratti ġieli, kellha xi ħaġa kien qatt ma kelli pereżempju. Ara, jiena missieri kien dilettant ħafna tal-fotografija. U niftakar kellu ritratt u għadu għandi dar ritratt. Xi darba nurih ġifieri, rrid insibu ma xqiegħed qalb kaxxa minn ritratti. Da bażikament ħa ritratt tiegħi u taħuti u ġie jidher wiċċ minn taħt hekk. Illum il-ġurnata li nifhem fil-fotografija u naf x'jista' jiġri, nispjegah ngħid isma' dak huwa missieri stess. Multiple exposure jew fimt ir-roll kien għadu ma darx, ħa ritratt, dawwar il-kamera, dawru lejna, ġibet ritratt u ġie ritratt. Eżatt. Sewwa? Double exposure u Eżatt. Issa, ritratt ieħor li għandi huwa dak li jorejt. Il-bqija li ma naħsibx qatt. Le, qatt ma. Dejjem ħadd events u hekk, ġifieri qatt ma kien hemm kwiet jew tifhem ġifieri. Ma qatt ma għattilla dak x'inhu pereżempju hekk. Fejn jidħol UFOs. Darba kont qed nixbet kien hemm sħab interessanti ħafna jgħidulhom Mammatus Clouds. ċikun da? Mammatus Clouds huwa bażikament il-kesħa minn fuq tibda tippenetra minn qalb is-sħab u tifforma ishom bżieżaq. Għalhekk jgħidulhom Mammatus għax ovvjament. U dak kont għaddej minn San Ġwan, tgħidlix fejn kont sejjer, insertajthom fuq il-wied, inżilt kelli biċċa kamera fuġi dak iż-żmien u kont inġorra kullhom kien miegħi u ħadd xi 4-5 ritratti. Meta mort id-dar u ġejt biex neditjhom nenħansjhom u hekk. Deru qishom dawk li jgħidulhom flying rods, flying fish, jgħidulhom li trid hemm ħafna ismijiet għalihom. Jekk tidħol fuq Facebook, tidħol fuq YouTube, tidħol fuq l-internet, ħassib ħafna nies jgħidu li dawn huma entitajiet, li dawn huma UFOs, li dawn huma kreaturi li jtiru. Illum illi again għandi knowledge fuq fotografija sew ħafna. Sewwa, naf li dawk jistgħu jkunu għasafar jew ħamiem.
ma' xi kliem. Darbtej. Darbtej smajt xi kliem. Jista' jkun ir-riħ. Ma di l-ewwel darba li smajtu. Jew da bażikament insomma meta kalkulajta kemm ittir blima speed ittir ħamiema u kemm kont qed nixbed shutter speed jien ikkalkulajt li kienet ħadd tiġini bler twila. Inti ovvjament il-ħamiema qed tħabbat il-ġwienaħ, allura inti ħajjiġi dak qisu eżek qed tara letteralment screw għaw xtajlu vit. Ġbit xi 3 ritratti hekk. Darba kontu rejtum fuq il-podcast. Imma dak biex nispjegalkom, mhux dak kollu li tara fir-ritratt. Allura inti tassoċjaħ ma' xi ħaġa paranormali jew fimt. Pereżempju hemm ritratti famużi ta' ghosts illi llum il-ġurnata nħares li u ngħid wejja. Dik hija long exposure ta' persuna waqfet hemmhekk għamlet ftit sekondi. Imxiet u ġiet tidher ghost li figure. Min ma jkunx jifhem fil-fotografija li huwa ghost, Mhux hekk. Fimta, aħna nafu li jekk tagħmel long exposure u waqaf tal ma nafx kemm il-sekonda u mxejt, inti ġejt transparent. Eżatt. Fimt ġifieri. U mhux dejjem jiddependi kemm twila l-long exposure ukoll għax hekk inti qed tixbed 4 minutes jien nafna mill-hekk 30 seconds quddiem il-lenti qudiemha letteralment u daqqas biss tinduna li qudiemha l-kamera. Eżatt. Ġifieri mhux dak kollu li jiċċaqlaq dak kull ħoss li tisma' huwa paranormal. Fimt jiena dik illi dejjem nipprova nirraġuna man-nies. Reċenti orewni ritratt, orewni żewġ ritratti, illi meta rajthom għadt orrajt vera deret xi ħaġa fir-ritratt. Imma hija lens flare, taf x'inhi lens flare inti? Għadda xi stray light qablet għax-xemx stess, ħabat jista' jkun mal-lenti at an angle u ġieder nofs ċirku. Dawt ma tiċċittihom tort lilhom għax huma ma tkunx fotografija tajt da mhux normali, fimt? Anka dawk tal-ħafna dawk id-dots u hekk, jekk għandek is-sensor maħmuġ. Mhux hekk. Inti taħseb li għandek li dar-ritratt tgħidu x'inhuma, fimt? Issa pereżempju qed nixbed bin-night vision hemmhekk. Hawnhekk hawn l-umdità. Sewwa huwa it-trap. Aħna u mixin aħna qegħdin naqgħu bit-trap l-hawn. Jekk naqbad nagħmel hekk jien pereżempju bħalissa. Aħna maħniex narawh it-trap. It-trap jibda jtejr. U fuq night vision dak ħajaqbadhom. Issa peress li n-night vision mhix qiegħda affukata biex taqbad oġġett particle żgħir, inti taf x'inhu bokeh, ħajgħamillek dak l-autofocus mela żgħar. Ġifieri, mhux qed ngħid li l-orbs kollha huma trap. Le, mhux hekk. Sewwa, għax da jekk naraw xi dawl ġej minn hemm jekk naraw bajnejna xi bozza ġejja miexja, hemmhekk mhux ħanajdilkom li huwa trap. Pattern il-reċentement innotajt fuq ħafna videos li nara fuq YouTube ta' ghosts u hekk. Ħaġa tal-iskantament, issa diħa ngħid xi ħaġa kontra dilli għadni kemm għadd. L-ewwel ma jidhru l-orbs u mbagħad tidher dil-entità jew di xi ħaġa. Ejja, hemm dil-pattern u nnotajta. Pereżempju, night vision camera. Ġifieri jista' jkun xorta jkun hemm moviment. Eżatt. Fl-arja. Fl-arja. Mhux hekk? Pereżempju jien għandi ritratt il-Palazz tal-Inkwiżituri sfelnet ġo fejn il-dawa u xtajdilhom il-ħabs. Alright. U niftakar kien ħadli xi ritratt ta' ħabib tiegħi, kien hemm daw il-sodot u biex niċċajta u poġġejt bel-qiegħda miltlu hekk jiena tluħod li ġiex ritratti ta' parsi ħabsi. Ir-ritratti mifqu għajn orbs. Letteralment mifqu għajn orbs. Ħaġa tal-iskantament oħra. Dak ir-ritratt tat-tieqa, dak ma fihx orbs. Ir-ritratt ta' qablu fih l-orbs. Ejja, l-unika ritratt li fih l-orbs. Nistja? Għandu ngħixbih mill-ewwel ta' jiena hawn nikkroppja u nżeggek. Ma mbagħad kif rajtu immutajt. Nidżumi hawn mbagħad għajjatt il-mara t-trisma kienet tara bħali inti dak x'inhu bdiet tagħmilli. Mbagħad ovvjament mhux qed ngħid li huwa
Ghost. Eżatt, ma ħaġa mhux ma tistax tispjega. Stramp ħafna. Jien naħseb ukoll jekk il-moħħ. Jien nemmen ħafna fl-universu hekk. Jekk il-moħħ jikkonċentra il-saħħa tiegħu kif tajt. Li nrid nara xi ħaġa hemm. Manifestijielek. The power of manifestation. Naħseb hekk jien, hekk noqgħod inħares hekk jien. U ngħid tistiet nara xi ħaġa hemm. Il-moħħ naħseb itijielek, ma nafx. Jista' jkun li ċertu affarijiet nimmanifestawhom aħna wkoll. Taħsbu minn hawn ġew. Jien naħseb nistgħu. Xejn. Jien naħseb nistgħu nikkonkludu hawn ġew. Laqas tkellem dak. Tniffes għal ġiex kelmiet u waqaf. L-ewwel darba naħseb illi rajta dil-biċċa xogħol. Għallek jien hawn, taqsik. Ej, literalment ġibi bżobbu minna. Issa ra kemm ilu jaqaf. Issa biex għu Ara laqas biss tkellem sewwa. Kemm inna waqfin? Kemm inna bla moviment xejn, vera? Mhux hekk? Ħanipprovaw issa nsaqsu xi ħaġa u naraw jekk nieħdu xir tip ta' respons. Ħanipprovaw. Bil-Malti mort niċċekkja biex nara l-eppek kien għal-qitx jew xi ħaġa. Mhux hekk, eżatt. Jekk hawn xi entità tixtieq tikkomunika magħna, tina sinjal. Immarkanna fuq il-K2 meter jew fuq it-Trifield meter jew inkella għandna l-application tal-Vox. Għaddi kelma. Jew il-ballun ċaqlaqunna, dika tkun tal-ġen kieku. Jena li ma nispjegaħiex kieku tiġri. Naħseb illi jekk jiċċaqlaq il-ballun, naħseb illi nħok rażi, U hemmhekk m'hemmx rieħ, Eżatt. Le, hemmhekk hu kenni. Għamiltu hemmhekk apposta. M'hemmx rieħ għaddej min-naħa l-oħra jew bababa. U vera sensittiv dak il-ballun. Dak il-ballun. Smissu, literalment, mill-ewwel jaqbad jixal. Ma s-temperatura, jgħidu t-temperatura di ċaqlaq, ngħid sew? Mhux dejjem, imma l-biċċa kbira, n-nies jirrapportaw li dejjem ikun hemm change of temperature. Forsi sa dexa, ma l-temperatura baqgħet l-istess. U dan m'għamilx l-ebda moviment. 17 għadu ġifieri. 17.5 jilab. Ma movimenti li fl-ewwel. Hawn xi entità tikkomunika magħna. L-aħħar ċans qabel ma mmorru lem u nħalluk bi kwietek. Xej. Jaħdem. Da biex tħalli hemmek, tkun għatlu l-batri, tkun għed tistenni. Le, mux hekk, le, imma provajna li jor. Għavolja, hemm stejjer ta' oġġetti bla batri. Li kunu mitfin jew bla batri u hekk. Fil-fatt fuq il-podcast l-aħħar wieħed ta' Daniela, jien dik għaddejt minna jiena meta kont żgħir. L-istess ħaġa jien għamilt xi 4 xhur niġġibar l-oġġ bla batri pereżempju, jaħdem. Dak iż-żmien kont nara kien hemm ta' Mike Bongiorno kien jagħmel xi ħaġa minn sejt kien jismu Telemike għandu jkun jew xi ħaġa hekk. U kien ġab xi minn daw li jipnotizza n-nies u jew medium xi ħaġa hekk kien. Tgħidlix min kien, però mhux ġu Kaskazella. U qal l-ewwel m'għamel għamel trikk għan-nies tas-sala qal di tipprovawx id-dar. Fatt kien illokjalhom idejhom hekk. U għalissa ħana għamel logħba għan-nies ta' fuq television, insomma, minn qed jarana. U qal jekk għandkom oġġett ma jaħdimx. Qal morru ġibuh, żommuh f'idejkom, għallhom mhux jien mhux qed nagħmel il-magic jiena, bħal speċi jaħlu magic.
Għal jiena ħankun trigger, ġifri intom bl-influenza tagħkom ħataqbdu u jisu terranġaw l-oġġett. U jinta tifel li kont, ovvjament minn dejjem kont nħobda l-affarijiet. Mort nixri fil-kamra tiegħi qed ħanara xi ħaġa li ma taħdimx. U missieri dak iż-żmien kien xtrali arloġġ MBO, niftakar id-ditt MBO, qosna fakkadix teżisti. Kienu l-ewwel ftit arloġġi digital u kellu chime. Sa dak iż-żmien biex ikollok chime kienet xi ħaġa. U daqbattu dal-arloġġ għax ma kienx jaħdem u niftakar żammejtu f'idi u da beda sejjer 1, 2, 3, 4, 5. Għalissa ħarsu lej l-oġġetti, niftaħt idejja u dal-arloġġ baqa' ma jaħdimx. L-għada fl-għodu tal-iskola u bdejt nisma' diċ-chime id-doqse tit. Ftaħt il-kexxu, naqbad l-arloġġ u naraħ 8 bis-sekondi b'kollox. Esti? Tillellajn, għafaslu buttuna, tagħna l-ħin. Irranġajtlu l-ħin. Ovvjament, mort ngħidilhom il-missi. Ħuti kien għadu għamżar dak iż-żmien. Mort għattilhom l-iskola, kont għattilhom il-klassi kollha, kulħadd ella ngħidilhom nirrakkonta l-istorja, x'ġara u x'ma ġarax. Intesit l-istorja bqajt niġri bih dal-arloġġ għadda ftit ta' żmien u waqaf. Martant missieri għax missieri kien jinnavika sew fl-electronics, għatlu da tatlob il-batri ta' dal-arloġġ jien. Fetħu minn wara għalli dabla batri. Għalli kif tidu jaħdem. Dak ix-xogħol għandi 4 xhur 5 xhur għatlu jaħdem. Esti? Nitstramba. Ma nafx taqbad ngħid fuqha. Ma nafx, jiena daw li anka il-hypnotize mhux ma lemminix tal-emmina, mostja għax tkun power, naf, enerġija. Le, power of suggestion, li inti qed jissuġġestjona lilek. Inti qed tipnotizza lilek innifsek, inti kull ma tagħmellek il-hypnotist. Lilek qed jissuġġestjonak, qed jgħidlek x'għandek tagħmel, jirrilassak. Xorta mhux normali, hija xi ħaġa. Jien naħseb li xi ħaġa naturali da. Ma nafx, Jekk inti tkun komdu tkun f'dak l-istat rilassat esaġerat, naħseb inti tiftaħ iktar ta' finti. Naħseb il-moħħ kapaċi jagħmel ħafna affarijiet li għadna We underestimate. nafu kemm hu b'saħħtu stra. Eżatt. Ma rajna xejn? Ma smajna xejn? M'hemmx tagħmel. L-ebda sinjal. Imma pruvajna. Il-Vox għadu għaddej u muta xejn. Xejn, ma uħax. Xorta kienet esperjenza. Għaw il-kwiet. Ismaw biex taqbad sinjal eċetera. Ara xħetanaw. Ma u l-kamera, ġifiri dawk għaterdu nistudjaw naqra l-footage u koll, ġifiri jista' jkun forsi naraw xi ħaġa. Ħajdu l-ammiex konvenzjonali. Issa naraw.